Il-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala qed jappella biex ikompli twaqqih tal-eks lokanda ġerma li lum il-ġurnata hija biss binja abbandonata. Il-binja kienet diġà bdiet titwaqqa wara avviż ta' infurzar mill-Awtorità tal-Ippjanar iżda deċiżjoni tat-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar waslet biex it-twaqqih twaqqaf. Id-deċiżjoni li titwaqqaf l-eżekuzzjoni tal-avviż ta' infurzar li kien diġà beda ittieħdet wara appell tas-sidien Jeffrey u Peter Montebello li rnexxilhom idawru favorihom ordni kontrihom li kienet ħarġet fl-2016. Id-deċiżjoni tat-Tribunal tfisser li għalissa l-binja se tibqa' hemmhekk sakemm is-sidien jiddeċiedu mod ieħor mingħajr ma jaffaċċjaw multi jew reperkussjonijiet u milhom snin twal jippruvaw jiżviluppaw dan is-sit bl-idea oriġinali kienet li tinbena lokanda u appartamenti lussużi. Minkejja dan il-kwistjoni mhux mistennija tissolva malajr anke għaliex is-sidien kienu warbu dan il-proġett minħabba problemi finanzjarji u saħansitra l-HSBC li fl-2016 kien talab biex is-sit jinbieħ iżda mbagħad talab lill-qorti biex tipposponi kollox. Fi stqarrija l-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala appella lill-awtoritajiet biex jirrispettaw lir-residenti li ilhom snin jitolbu biex din il-binja titwaqqa. Dan hekk kif is-sit mhux biss sar perikolus imma wkoll post fejn jintrema legalment l-iskart kif ukoll fejn isiru l-abbużi. Fi stqarrija l-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala ddikjara din il-kwistjoni bħala waħda urġenti. Ftit jiem ilu l-Awtorità tal-Ippjanar ukoll iddikjarat li ma taqbilx mad-deċiżjoni tat-Tribunali u li kienet se tappella kemm f'dan il-każ kif ukoll fi 3 każi oħra li dwarhom ittieħdet deċiżjoni mill-Awtorità tal-Ippjanar imma lit-Tribunal dawwar.